Il-Shadow Minister Nazjonalista Jason Azzopardi għalli l-limnalla kien gvern nazjonalista li f 2011 ta' kumpens ta' artes propjata ta' 400.000 euro għal propjetali li jastmata li tiswa 60.000. Ma' miex ix naħbu jow biex ix nistu

Jason Azzopardi deċida li la l-kazijiet u ma fuq espropjazzjoni kienu sejn għataw l-istess. Il-sentenza ta' novembru ta' s turi l-edit Ewropea li qorti liberali ħafna fil-ħasijiet ta' kompens. Għalix kam differenti? Mela skont l-irġiel li ġudeċi si dawzi? Mus skont il-sujġet? Għadni t-kemmu l-istess suġġet? L-istess Jason Azzoppardi li idea -e misaqsi għal responsabilita politika ta' segretarju parlamentari Michael Falzon meta flibda punt ma' wera li kienem intervent politiku id-defenda l-intħil politiku tijaw stess. La' għandim ix ix U la L-istess Jason Azzoppardi prova jitfa u dwar il-pariri tal-esperti. L-istimi ma' jisirux għal ix ikunem uffiċjal illi għajt fil ti tijaj anka with all the good intentions in the world dan il mikrofoni jiswa tant għal dani reagġiċ għal partit laburista li qal kif biex bix jiprova l-azzjoni tijaw spiċaj attakka uffiċjali pubbliċi. Uffiċjali li kienu għalu li l-ġejsen li minn li diġa kienu ħarġu mill parametri biex jitella u l-valur tal-art ma seta ux jifmu kif seta u jitella aktar dan il-prezz. Madana kollu għara l-interventi politiċi il-prezz zdit b-seba darbit minn dak li kien stmat mill-persuni tekniċi tal-lands.